U ammar fostna jawirja għal dan iż-żmien li qed titella fis-sede tal-aqda banda Żejtun. Minn grupp ta' volontiera żwietem fih dan il-Kummissjoni Kultura u Irjiet u li se tibqa' miftuħa sal-ewwel ta' jannar. Jiddominaw din il-wirja huma l-bambini antiki u x-xeni tan-nattività fosthom dawk napletani. Ipaxxulajn huma l-bambini antiki u tradizzjonali. Ma joqsux preseppji bi stili differenti fosthom wieħed mibni f'qoffa u oħrajn mibnija bit-skuk tas-siġar. Laqatna wkoll il-ġmiel ta' dawn il-bambini lis-soċjetà tal-mużew ilha tqassam lit-tfal li attendu d-dutrina f'dawn iż-żminijiet sa mitwaqqif tagħha 116-il sena ilu. Hemm figuri li juru eżatt il-proċess ta' kif jinħadem pastur pass-pass u xbiegħa tal-Madonna bil-bambin fit-terrakotta flimkien ma' pittura it-tnejn maħdumin apposta għal din il-wirja. Hemm anki diorama li turi x-xena f'ajra ta' twelid tal-bambin u preseppju maħdum ġo kaxxa tal-ħġieġ, ieħor ġo bozza u ieħor li jfakkarna f'San Franġisk li kien minta quddiem biex irawwem it-tradizzjoni tal-preseppju 800 sena ilu fi Greċċja. Hemm ukoll bambin bi storja warajh. Imullura 20 ta' snin minħabba li kien instab mitluq ġo armarju meta din is-soċjetà xtrat is-sede tagħha. Insibu wkoll preseppju maħdum fil-karti fil-waqt li ieħor huwa mibni fuq karettun, imnebbaħ minn stil Malti saħansitra bir-roti imberfla kif konna naraw dari. Għatta preseppji minn pajjiżi differenti u pasturi tradizzjonali Maltin sabu postom ukoll f'din il-wirja. Din hija kollezzjoni ta' santi u kartolini antiki tan-nattività. Christopher Ketkuti tkellem magħna dwar l-importanza tal-volontiera f'wirjiet bħal dawn. Wirja bħal din titella ovvjament bis-saħħa ta' bosta volontiera. Nafu li fil-pajjiż bħalissa wkoll hawn nuqqas f'dan il-qasam. Nallaċċaħħa wkoll mal-problema li hawn il-ġerħa tas-solitudni wkoll fis-soċjetà meta bniedem mittideħ jidħol f'qdiet bħal dawn fejn ikun jista' jikkonkorri bil-kapaċità tiegħu, tgħin ukoll jintegra u ġifieri tgħinu anke jgħaddi l-ħin, jiltaqa' man-nies, jitkellem itella xi ħaġa li nies oħra jkunu kapaċi jistgħu jiġu jarawha. Tkun ta' sodisfazzjon għalih. Tkellimna ma' Edward Buġeja li huwa wieħed mill-volontiera li qatta ħafna minn ħinu fih dan l-għaqda u kellu dan il-messaġġ tal-okkażjoni. Nawguraw il-familji tagħkom il-minitiet tajjeb, it-tna ġdida, ejja waraw lil-wilja, tieħdu pjaċija u ħafna xtarawek.